Fil-programm Disset fuq l-istazzjon televiżiv nazzjonali immexxi minn Reno Buġejja, l-eks Kummissarju Ewropew John Dalli jgħid li Gonzi PN kien wara ir-riżenja tiegħu u akkużhom b'setup kontrih. Huwa jsemmi kif ir-rapport tal-Olaf li kien jinkludi akkużi fil-konfront tiegħu u li kien hemm insistenza biex jinżamm mistur kien instab mill-Pulizija fid-dar residenzjali ta' Rita Xkembri, is-Segretarja Permanenti fid-Dipartiment tal-Awditjar u l-Investigazzjonijiet tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. L-inbidel huwa llum fidejja għandi ħafna iktar informazzjoni milli qatt kelli qabel u għalija inkompli nikkonferma dak li għad fil-bidu li dak inkollu setup magħmul kontrija. Fil-programm ħadu semmu kol l-editur maniġerjali tal-Media Today, Xavier Balzan, u l-avukat Austin Sammut. Balzan insista li meta toħroġ il-verità fuq dan il-każ se turi li kien hemm attentat minn Brussell biex iwaqfu d-direttiva tat-tabakk. Ġifieri jiena inħoss li f'dil kwistjoni kollha fil-waqt li l-istampa internazzjonali, fil-waqt li d-deputati parlamentari tal-popolari, ġifieri dawk li huma allinjati mal-Partit Nazzjonalista jew il-Partit Nazzjonalista allinjati għamu bil-wieqfa fil-Parlament Ewropew biex jistaqsu mistoqsijiet fuq mistoqsijiet għaw Malta kien hawn omertà sħiħa biex nitkellmu dwar il-kwistjoni. U l-omertà hija nitkellmu ċar għax John Dalli għandu dellu tqil. Xavier Balzan jikkritika lil Barroso fil-mod kif huwa ġixxa hekk kif ġie ppreżentat bir-rapport ta' investigazzjoni mill-Olaf taħt id-direzzjoni ta' Giovanni Kessler. Barroso, skont il-Supervisory Committee Report, kellu ma setax jiġġudika id-deċiżjonijiet jew l-interpretazzjonijiet ta' Giovanni Kessler qabel ma dar rapport mar quddiem il-Supervisory Committee. Fatt. Fl-intervent tiegħu Xavier Balzan ikkritika wkoll il-pożizzjoni ta' rappreżentant tal-Kummissjoni f'Malta Martin Buġelli li min-naħa tiegħu irribatta l-kummenti ta' Balzan u ddefenda lil Barroso u l-azzjoni meħuda kontra John Dalli. Mistoqsi dwar jekk id-deċiżjoni ta' Barroso rigward Dalli kienieċ maġla, Martin Buġelli qal. Li kien hemm biżżejjed provi ċirkostanzjali, ġifieri affarijiet li jiġru kollha in a pattern, li jindikaw b'mod b'saħħtu li juru li s-Sur Dalli ma setax ma kienx jaf b'dak li kien qed jiġri, hekk qed nikkwota r-rapport, jiġri m'iniex nirrepeti mhux qed nesprimi xi opinion. Bidan dejjem li rriżulta minn dan ir-rapport. U għaw irridu nagħmlu importanza li tissir distinzjoni u l-pożizzjoni ta' Kummissjoni li hemm distinzjoni kbira bejn dik li hija responsabilità politika u responsabilità ġuridika. Xavier Balzan esprima nuqqas taqbil tiegħu mal-istqarrijiet ta' Buġelli u sostna li l-mod kif ir-rapport tal-Olaf baqa' sigriet waqt li kien preżentat lill-Avukat Ġenerali iktar jitfa' mistoqsijiet milli tweġibiet. Martin Buġelli ma jafx il-fatti sew. Ir-raġuni għalfejn Barroso u Catherine Day u Bella Kumpanija batu l-affarijiet lill-Attorney General mhux kif suppost għax is-Supervisory Committee li hija Supervisory Committee fuq l-Olaf qalet li għamiltu ħażin il-proċedura kollha, hija mhux biex huma jaġu l-affarijiet, biex ipoġġu l-affarijiet f'saqajn l-Attorney General jgħidu l-awtoritat Maltin qed jinvestigaw għalhekk ma nistgħux nitkellmu fuq il-każ. Balzan akkuża lill-Kummissjoni Ewropea li għadha tkaxkar saqajja biex tippubblika r-rapport tal-investigazzjoni tal-Olaf.